Inselmilkom u nilqakom għal-programm ieħor Witch in Witch fejn kulġimgħa jiena niltaqa' awturi u naqralkom ukoll siltiet mill-kotba tagħhom. Illum imiss silta minn Rocket tal-Loren Vella. Loren Vella hija magħrufa sew mal-qareja żgħar ħabba t-triloġija tal-Fiddin li hija kitbet ma' Simon Bartolo. It-tliet kotba ta' triloġija rebħu il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija ta' tfal. Fl-2016 it-traduzzjoni tagħha ta' Violeta ta' Abril Calero rebħet il-Premju Terra Maxka fil-kategorija ta' kotba għat-tfal maqlubin għal-Malti. Fl-2011 mbagħad hija pubblikat Magna Mater u din is-sena ħarġet ir-rumanz Rocket. U issa se naqralkom is-silta. Ir-Rocket kien is-simbolu tal-libertà għal dawk kollha li għal snin sħaħ kienu projbiti milli jitilqu minn pajjiżhom, mir-raħal tagħhom. U issa saħan sitra mil-labirint umdużu mudlam taħt l-art li kienu kundannati jgħixu fih. L-idea li minn dil-gżira kien jeżisti mezz biex bih mhux talli wieħed jista' jinqata mill-art u jibda jivvjaġġa. Iżda li permezz tiegħu wieħed jista' jitlaq ukoll lil-in mill-pjaneta kollha kemm hi, kienet ħadet tifsira u importanza ta' proporzjonijiet enormi. Ir-Rocket ma kienx biss is-simbolu, iżda l-istrument tal-ħelsien. Madwaru kiber kunċett kumpless, filosofija sħiħa li biha l-maħkuma setgħu jispjegaw u jaċċettaw il-preżent kifer tagħhom, minħabba t-tama li kien qed joffri dan is-simbolu. Bin il-bniedem kien ġej salvhom f'sura mekkanika. Magna maħluqa speċifikament biex timraħ fis-mewid vasti qalb il-korpi ċelesti l-oħra. Din l-ossessjoni kienet ħakmitom kważi kollha lir-residenti ta' taħt l-art. Ma kienx importanti fejn kien ipprogrammat li jasal dan ir-Rocket u kemm kien se jieħu snin biex jasal hemm. L-importanti kien li bid-differenza tan-nies miżmuma bħala ħabsin fuq din il-gżira, dan ir-Rocket kellu l-poter jinqata mill-eruq u l-irbit ma' dil-blata. Kellu d-don li jkun ħieles. U mal ibdew jitqedu l-psaten fir-roti għall-ewwel titjira tiegħu, din l-azzjoni nħasset bħala attakk ieħor dirett lejn il-ħelsien possibbli tagħhom. Minkejja li konkretament ħadd minnhom ma kellu idea kif qatt seta' jaħrab minn dan l-iskjavitu permezz ta' Rocket, imħaddem u programmat mill-ħakkima Taljan istess. Iżda dan it-tip ta' razzjonaliżmu ma kien se jwassal imkien. L-irveliet kontra d-deċiżjoni biex ma jittajarx ir-Rocket kienu fil-verità irveliet kontra l-qadam wera tagħhom. Għajta oħra maħnuqa favur il-ħelsien. Il-ħakkiema tant kienu ilhom jimponu t-tirannija tagħhom fuq dil-gżira msejkna li l-iskjavi kienu waslu fil-punt li saħan sitra jagħtu xejra poetika lir-realtà tagħhom. Saħħtu kienet marret lura. Kulħadd kienet jintebaħ. Petrel forsi dan ftit aktar minn ħadd ieħor biex jammetti miegħu innifsu li ma kienx għadu jarmis saħħa bħal qabel. Dawn il-kmamar taħt l-art ma kienux joddu għalih. Rid it-twieqi biex ikun jista' jiftaħhom u jibdel l-arja, jittawwal barra u jħares il-bogħod. Ma ridx li l-veduta tibqa' tasal sa ftit pass il-bogħod minn imnieħru. Rid perspettiva li tmur lil insew minnu. Rid jara l-orizzont quddiemu, il-punt fejn is-sema jbil sebgħu fil-baħar. X'taq jara l-bini, anke jekk imġarraf. Dejjem aħjar minn dal-blatt aħrax li kienu ndifnu fih. Rid ħafna affarijiet. Iżda kien jaf li ma kienx bħal ibnu Benjamin u l-bqija ta' sħabu. Ġellidin bl-imwies iskikan u l-armi tan-nar, lesti xerdu demhom biex jibdlu l-ġejjini tagħhom u jiktbu huma l-istorja ta' pajjiżhom u tal-ġenerazzjoni tagħhom. Rid iqumu jitlaq il-barra. Issa. Fl-aħħar, wara 22 sena Malta, kienet waslet fuq il-kilba li jitlaq il-barra, il-bogħod kemm jista' jkun minn din l-art. Kien ħallija tissedu ċieħ biżejjed. L-imħabba lejha kienet qebet ukoll. Fl-aħħar feta' ħajneh u rabis tikmix, xjuħija u sinjali li l-mewt kienet fil-qrib. Petrel kien isuqha minn raqda twila. X'qed nagħmel hawn, x'ġejt nagħmel hawn? Kellu jkun l-ewwel pass tiegħi qabel nibda ngħix il-futur. U minn flok spiċċajt maqbut hawn hawn taħt bla nifs. X'futur hu dan? Dak ċimiterju ma'hux xejn ħlief mewt, ġebel u trab, din l-art saret deżert. Qed toqtolni ftit-ftit. Għal fejn inħallija. Ma seta' juri lil ħadd dak li kien għaddej minnu, mhux lil ibnu żgur. Meta kien jaħseb f'Benjamin kien ħoss qafsa ta' qalb. X'fettillu joffri din l-art li qed tmut bħala art twelid ibnu. Is-sens taħt hija kien jifnih. Ma seta' jitkellem ma' ħadd minn dawk li kien jiltaqa' magħhom fil-kċina. La ma' Silda u lanqas Marut. Minkejja li kemm waħda kif ukoll oħra dejjem kienu tagħu xifem li seta' jiftaħ qalbu magħhom, seta' biss jintilef fiħsibijietu, idur u jaqgħad f'kamartu huwa u jdawwar dawn il-ħsibijiet f'moħħu. U dik kienet silta minn Rocket. Issa nisiden lil Loren biex tiġi hawn. Kif inti Lor? Tajba. Tajjeb dak laqwa. Mela, nibdew bil-mistoqsijiet. Mela le.
Loret, Rocket huwa romanz ieħor li jpinġi viżjoni distopika ta' Malta. Dan permezz ta' immaġni tal-pajjiż f'xenarju futuristiku. Parti minnu taħt ħakma militari. Jidher li hemm tendenza għal dan it-tip ta' romanz li jesplora viżjonijiet distopiċi ta' Malta. X'nebbaħ din il-viżjoni fil-każ tiegħek? Meta ġejt biex niktab Rocket kont naf illi l-istorja li ħanikteb ħasseħ fil-futur dik hija l-ewwel ħaġa li kont naf. Kont naf ukoll li ħajkun hemm Rocket b'xi mod. Meta naħseb fil-futur dejjem nibda mill-preżent u nara kif huma l-affarijiet bħalissa. U għalija l-futur iktar għandi idea ta' futur fejn l-affarijiet li diġa' huma ħżiena ħajmorru għall-lar. Jiġifieri meta kont qed naħseb x'se jiġri minn hawn 50 sena oħra, kont diġa qed nara li fejn hemm pereżempju problemi fil-kontinent Ewropew immaġinajt li ħajmorru iktar għall-lar hemmhekk. L-idea ta' Malta illi rrid niktab dwar Malta minn hawn 50 sena oħra. U li kont qed nara madwar hu affarijiet bħal li Malta xkejkna u Malta mimlija kollox. Nies, karozzi, bini, daċ-ċokon dil-klaustrofobja, das-sens ta' klaustrofobja, ovvjament rrid nindirizzah x'se jiġri kieku minn hawn 50 sena oħra. U ħaġa li iddeċidejt li xtaqt nara huwa kieku l-oppost. Li kieku tiżvojta Malta. Tema li kont diġa bdejt nisplora fil-ktieb ta' qabel Rocket Magna Mater kienet it-tibdil fil-klima. Suġġett li lili interessani ħafna u nemmen illi bit-tibdilit li qed jiġru Malta ħadbati minnhom. Din l-idea rrid komplejta f'Rocket u xi ħaġa li kont li bdejt nimmaġina li ħajġri f'Malta hi illi minħabba tibdil fil-klima minħabba maremoti, il-ġebla stess qed tittikel u minħabba f'hekk Malta tibda tiġi evakwata. Allura f'daqqa waħda il-viżjoni futura li għan li kelli ta' Malta kienet ta' Malta fil-fatt iċken milli u iktar vojta milli bħalissa. Li ma jfissirx li hija soluzzjoni jew marret għall-aħjar, anzi marret għall-ar. U minn hemm stajt nitla bir-reperkussjonijiet ta' dawn l-affarijiet kollha. Ewropa mfarka, pajjiżi bi fruntieri u ħitan, Malta maqsuma f'setturi. Ma jistax ikun li qarrej ma jarax dawn l-elementi bħala kritika attiva tal-preżent. X'inhu huma l-aktar temi importanti li tmissmagħhom f'dan ir-romanz? Ħanibda bl-Ewropa mfarka. Ovvjament meta qed nivviżwalizza il-futur 50 sena oħra. Dejt inħares ukoll lejn mhux biss lejn Malta imma lejn l-Ewropa. Huwa ktieb Rocket huwa il-ktieb Ewropew tiegħi. Vera li ħafna mill-istorja seħħ Malta imma Malta bħala parti mill-Ewropa. Ovvjament bħalissa qegħdin ngħixu realtà li diġà qed tiċċaqlaq, diġà hemm terremoti minn taħt, din l-idea ta' Ewropa maquda. U minħabba f'hekk immaġinajt li kieku minn hawn 50 sena oħra din l-Unjoni ma tibqax ma diġ teżisti. U minn flok fejn sissa dejjem dal-aħħar snin dejjem tkellimna fuq inwaqgħu il-ħitan, m'hemmx fruntieri, hemm libertà ta' moviment, dawn l-affarijiet kollha rrid nerġa' inġibhom lura. Rrid illi l-Ewropa titlifhom. Għaliex l-idea tiegħi hi illi dawn l-affarijiet li aħna nieħduhom bħala ovvji, għamnija fatta li l-bniedem dejjem qed jipprogressa, l-istorja dejjem qed toħodna għall-aħjar. Fil-verità jiena l-viżjoni tiegħi ta' kif taħdem l-istorja tal-bniedem hi li hemm element ċirkolari.
illi jekk illum qegħdin hawnhekk u avvanzajna saw, il-pass li jmiss mhux bil-fors huwa iktar lilin, imma ħafna drabi nerġgħu mmorru lura u nirrepetu l-iżbalji li għamilna. Fil-fatt dan huwa kunċett li jirrepeti ruħu ħafna fil-rumanz, din l-idea ta' ċirkolarità, jekk nitalmux mill-passat, jekk nitalmux mill-iżbalji u nibqgħux aħna xi kkundannati nirrepetu l-iżbalji li jagħmlu nissirijietna. Staqsejtni dwar x'inhu huma t-temi importanti f'Rocket. Hemm ħafna temi. Fil-fatt insibha diffiċli ħafna biex nirrispondi din id-domanda għaliex huwa rumanz fejn verament ippruvajt nindirizza ħafna affarijiet differenti. Hemm it-tema tal-gwerra, pereżempju, il-karattru prinċipali huwa fotografu tal-gwerra. Allura hemm dik l-idea ta' it-taqtija kontinwa bej pajjiż ieħor, bniedem ieħor fl-istess pajjiż, dik waħda minnhom. Hemm it-tema ta' tibdil fil-klima u il-konsekwenzi ta' hekk. Naħseb għalija waħda mit-temiet forsi favoriti li qegħdina l-qalbi ħafna hija it-tema tal-appartenenza, it-tema ta' l-eruq. Fejn wieħed iħossu li din hija id-dar tiegħi, dan huwa pajjiżi. Il-karattru prinċipali għandu problema minħabba f'hekk huwa wilt il-kontinent Ewropew, jivvjaġġa ħafna madwar l-Ewropa fi żmien fejn dan iċċaqliq ma tantx huwa possibbli, imma minħabba xogħlu bħala fotografu jiċċaqlaq ħafna. Però qatt qisu ma jsib postu fejn jgħid jiena minn hawn. Hawnhekk id-dar tiegħi, hawnhekk jiena inħossni komdu, hawnhekk nappartjeni. U fil-fatt din hija r-riċerka kontinwa tiegħu li jagħmel li twasslu għal Malta, fil-fatt l-istorja ma tibdix Malta. L-istorja tibda l-Kroazja fejn ikun hemm l-aħħar seba' snin, daw l-aħħar seba' snin man-nanna tiegħu. Imma niskopru li n-nanna tiegħu hija Maltija. U għal raġuni partikolari jiġi lura Malta, jiġi Malta l-ewwel darba biex iżura għal ftit jiem. 22 sena wara għadu hemmhekk u ma jistax jitlaq. Parti mir-raġuni għal dan huwa li qed jipprova jrabbi l-għruq f'Malta. Fl-istess żmien fejn kulħadd qed jitlaq minn Malta, ġifieri hemm din il- bħal dejjem petrel imur kontra l-kurrent. Tajjeb. Suġġett attwali ħafna li jmiss il-ktieb huwa dak tal-midja. Petrel huwa fotografu tal-gwerra, kif semmejt inti, li hemm f'xogħlu. Fil-fatt huwa mqabbel fir-rumanz ma' Perseus. Bħalu jmur jara bajneh dik li għal ħafna hija ħrafa biex jaqtala rasa b'ritratt u jħodha lura lin-niesu biex forsi jaraw li mhijiex ħrafa. Li hija vera. Instess però tikkummenta li forsi l-effett jista' jkun l-oppost li f'wiċċ dik id-dmija u t-taħwit il-bniedem aktar jingħalaq u fi kliemek aktar se jaraw imċajpar minn qatt qabel. Tista' forsi telabora fuq dan il-punt? Xi ħaġa li dal-aħħar snin qed ninnota, qed jinnota kulħadd hija din l-ossessjoni bl-immaġni fejn l-immaġni ir-ritratti qed jinvadew il-ħajja tagħna. U rrid nindirizza b'xi mod. Rrid nimmaġina futur fejn għal xi raġuni jew oħra tant kibret din l-ossessjoni illi il-konsegwenza kienet li ritratti jew l-immaġni issir xi ħaġa ipprojbita. Dik kienet idea fil-bidunet. Minħabba f'hekk bdejt nuża ritratti u immaġni bħala spunti biex nikteb. U bil-mod il-mod minħabba dan tant il-kunċett ta' fotografija tant kiber illi il-karattri prinċipali ta' Petrel u Rika spiċċaw fotografi. L-idea minn hemm bdiet, tal-immaġni, fotografija huma fotografi u bil-mod il-mod meta bdejt nipprova nanalizza
Imma fotografi ta' xiex, x'tip ta' fotografi huma? Il-Petrel bdejt narah bil-mod imod illi huwa dak il-bniedem illi jiġri wara l-immaġni qabel taħrablu f'mumenti verament importanti, kruċjali. U spiċċa il-fotografu tal-gwerra fejn u qed jiddokumenta traċedji dawn it-taqtijat riżultati ta' gwerer imdemmija qed jiġri warajhom qed jara. L-idea hi li Petrel jaħseb ħafna fuq dak li jagħmel x'inhu xogħlu u meta jaħseb dwar xogħlu u jqis lilu nnifsu bħala ambaxxatur li jwassal dawn l-immaġni orribbli tal-gwerra lin-nies li mhumiex qed jarawhom, li mhumiex qed ikunu preżenti, iħoss li dak huwa r-rwol tiegħu. Li jispiċċa jaħseb kif qed inti stess, kif rajt, li jirrealizza bil-mod il-mod u li qed taħdem kontrih fil-verità u n-nifsu qed jiġi disensitizzat u allura anke n-nies meta jaraw l-immaġni bil-mod il-mod forsi għandek l-element ta' xokk fil-bidu, imma bil-mod il-mod tant anka kif qed jiġri issa stess aħna, tant qed ninħonqu tant l-affarijiet huma quddiem wiċċna illi nispiċċaw ma narawhomx iktar bħala mara fid-dar. L-ewwel ġimgħa tkun ferħana biha u taraw kull dettall u kull girfa, imma bil-mod il-mod laqas tibqa' tara. Ma tibqax tarhom tali huma. U jintilef l-element ta' xokk. M'għandix risposta dwar. Fis-sens jiena nista' ngħid illi bħala persuna hekk qed jiġrili li meta nara ċertu immaġni li l-ewwel darba li rajthom kienu xokkanti ħafna lija, issa sirt baċ xifti ta' jnejom ma natix, niprawa ma naqgħodx naħseb. Għax hemm wisq minnhom u nħoss li ma nista' nibdel xejn. Allura poġġej din id-domanda dal-konflitt f'moħħ Petrel stess illi qed isaqsi lilu nnifsu dwar ir-relevanza ta' xogħlu. Però xorta jibqa' sal-aħħar jieħu r-ritratt għax jemmen fiha. Il-kunċett fotografiku tant spiċċa importanti f'Rocket illi waħda mill-idejat bażiċi hija tibbaża fuq l-idea ta' fotografija li hija tal-perspettiva. Hemm problema illi Benjamin irid isolvi u s-soluzzjoni tinsab fil-fotografija u l-idea hija ta' kif għandek tħares lej il-problema jekk hux mill-viċin u tara d-dettall imma titlef l-istampa kollha, jew mill-bogħod tara l-istampa kollha imma titlef id-dettall. U dik hija kruċjali għall-istorja u fil-fatt anke għal l-idea ta' Rocket li jitla il-bogħod fejn tista' tara id-dinja li ngħixu fuqha iktar mill- ċe iktar fit-totalità tagħha imma titlef id-dettall, ġifieri dak huwa punt essenzjali għall-Rocket. U fil-fatt brabta ma' dak li kif semmejt, ir-rumanzi spiċċa bl-immaġni ta' tluq mid-dinja, f'sens kemm litteral kif ukoll figurattiv. L-aħħar frażi tajt dak il-bidu ta' storja oħra. Inħas ħafna is-sens tat-toqol tad-dinja bil-problemi tagħha fir-rumanz. Kważi li naturali tara t-tluq minnha bħala forma ta' mistrieħ bidu ġrid. Għaliex? Di torbot ħafna ma' li semmejt fil-bidu jiena l-idea ta' ċirkolarità fil-verità. U l-idea ta' xi ħadd li huwa maqbut f'ċirku. Fejn ċirku għandu bidu lanqas tmiem. Jekk nieħdu il-mod kif naraw il-ħajja u ż-żmien, l-idea ta' żmien, għandna idea ta' żmien lineari ħafna. Petrel minħabba l-element li forsi issa ma semmejniex tal-ivvjaġġar fiż-żmien joħloq xi ħaġa li tibdilha di fih. Petrel il-linja storika tiegħu mhijiex linja dritta imma hija linja ċirkolari. Dal-element ta' ċirkolarità joħroġ ħafna wkoll fit-tip ta' fotografija ta' Rika li tiġi n-nanna tiegħu.
għaliex hija bħala fotografa għamlet żmien tesperimenta bil-fotografija fraktali fejn l-istess għandek din l-idea ta' ripetizzjoni li inti iddur iddur dejjem qed issib l-istess ħaġa terġa' tibdiha mill-bidu. Qed insemmi da kollu għaliex Petrel meta jirrealizza kif jispiċċa, kif spiċċa maqbut f'dan iċ-ċirku vizzjuż li ma jistax joħroġ minnu. Jirrealizza li l-unika mod kif jista' joħroġ minnu, kif jista' jinqata' minnu huwa verament bit-tluq tar-rocket, din il-forza inkredibbli li tqaċċtu minn daw l-eruq li tant kellu bżonnhom fil-tul ħajtu kollha. Daw l-eruq kienu għedin fl-aħħar mill-aħħar kienu qed iżommuh marbut fejn hu xtaq jitlaq, xtaq il-ħelsien. U għalhekk għandek din l-idea ta' ir-rocket b'mod ovvjament simboliku u forsi anke mhux. U l-idea ta' dinja dan huwa bidu ta' storja ġdida fil-verità jerġgħu ħodna fl-element ċirkolari li wasalna fl-aħħar proprju l-aħħar sentenza fejn minn flokqed ngħidu li dan huwa tmiem ngħidu li dan huwa bidu. Ta' xi ħaġa oħra. Dal-lob labt ħafna bih. Kien pjaċir tiegħi fil-verità nilab dawn l-idejat ġeometriċi, kunċettwali, huma fil-karattru ta' Petrel fil-fatt li jaħseb mod ġeometriku hekk. Tajb ħafna l-oren, issa, l-aħħar mistoqsija biex ngħidu hekk, għandna dawn il-kotba hekk tgħidilna xi ħaġa dwarhom. Mela. Id-differenza bejniethom hija li dawn huwa tiegħi u dawk le. Dawn huma il-tliet volumi ta' triloġija tal-Fid-din, Saq l-Infern, Witwerdin u l-ġnien ta' Dmuħ li ktibt flimkien ma' Simon Bartolo huma għal udjenza iżar minn Rocket, ġifieri għax huma l-arrija bej 13-15 sena. Dawn huma l-ewwel affarijiet li ktibt. Ġifieri għalija dan huwa il-bidu tal-kidba tiegħi fejn minħabba li kont qed niktab ma' xi ħadd ieħor il-tip ta' storja forsi kienet iddettata minn mod kif naħdmu flimkien jiena u Simon. Fil-fatt hemm element qawwi fantastiku fl-istess ħin kif tgħid parallel mad-dinja reali. Dawn il-tliet kotba huma partikolari għaliex jien nħobb naqra ħafna u l-qari tiegħi meta naqra nkun qed inħu pjaċir bl-istorja li qed naqra imma parti minn moħħi jkun qed jieħu idejat jew jieħu noti. Hawnhekk il-mod kif dal-awtur qed jindirizza din il-problema mhix qed toġobni. Mela meta jiena ħa nikteb ktieb jien di mhux ħa nagħmilha. Jew din it-tema vera nixtieq niżviluppa, nixtieq naħdem biha. U hekk ġra li bdawn kien hemm ħafna kotba li influwenzawni għal Rocket. Dawn huma tlieta minnhom ftit minn kotba li influwenzawni għal tliet raġunijiet differenti jekk nieħu The Time Traveler's Wife, ovvjament hemm l-element ta' vjaġġar fiż-żmien, u meta qrajtu dal-ktieb li apparti li l-istorja vera anqlitni, għalija kien interessanti ħafna kif l-awtriċi użat it-tema biex toħloq struttura narrativa. Jiġifieri il-forma u l-kontenut inħadmu flimkien u dik tinteressani ħafna għaliex jiena bħala kittiba mhux sempliċement irrid ngħid storja, imma rrid insib mod kif ħanejda l-istorja. U minħabba li għandek vjaġġar fiż-żmien, ħolqot l-idea ta' anke meta qed naqraw il-ktieb, aħna wkoll qed nivvjaġġaw fiż-żmien, fil-fatt kull biċċa għandek iż-żmien ta' meta qed tiġri. Isa jigsaw puzzle, ġifieri verna xi tagħmlu tagħmilha tajjeb il-ħaġa.
Għal l-istess raġuni ta' struttura narrativa Ghost Written ta' David Mitchell flimkien ukoll mal-kotba kollha ta' David Mitchell anka speċjalment Cloud Atlas. David Mitchell bħalissa huwa l-awtur favorit tiegħi minħabba din ir-raġuni li jħoloq mod partikolari tiegħu tidentifika ħafna ta' kif jgħid storja. Ġeneralment meta naqraw storja għandek in-narratur. Jista' jkun in-narratur li qed jirrakkonta l-istorja ta' karattri, jew inkella n-narratur li hu qed jgħid l-istorja tiegħu bħala wieħed mill-karattri, l-ewwel vuċi jew it-tielet vuċi. David Mitchell esperimenta bl-idea ta' li joħloq storja waħda li magħmula minn stejjer differenti fejn kull storja qed tiġi rrakkontata minn narraturi differenti, f'ġeneri u stili differenti tant li tista' tarhom jew kollezzjoni ta' stejjer, imma ma tistax tarhom hekk biss, għaliex flimkien joħolqu ir-rumanz sħiħ. U dik xi ħaġa li nħoss li l-esperimentazzjoni tiegħu irnexxiet ħafna u għandi ħafna x'nitgħallem minnu. U meta kont ħanibda naħdem fuq Rocket, dik kienet waħda mill-idejat oriġinali tiegħi li mbagħad biddilta ma kienet hemm li xtaqt ngħid, xtaqt nikteb storja daqsxejn kbira magħmula minn stejjer iżgħar li tista' tarhom jew le maqudin flimkien. Ma fl-aħħar mill-aħħar dik imbagħad inbidlet. Però kultant hemm min jinnota illi fit-taqsim differenti ta' Rocket l-istili ivarjaw, dik ġeja minn hemmhekk. Ma naħħar wieħed hawnhekk. Sal-aħħar wieħed Robert Capa huwa fotografu tal-gwerra, Petrell huwa sa ċertu punt ibbażat ħafna fuq Capa, li kien fotografu Ungeriż. Illi l-passjoni tiegħu biex jiddokumenta l-azzjoni propju dak il-ħin li qed isseħħ jew eżatti wara, ġellitu jipparteċipa sew ġifieri fil-gwerra li dokumenta il-kamera hija l-arma tiegħu. U daw l-idejat kollha ħadthom għal Petrell fid-deskrizzjoni ta' Petrell bħala il-fotografu tal-gwerra. It-titlus dan huwa l-memwar ta' Robert Capa. It-titlu huwa slightly out of focus u sraqta u biddilta ftit għal Benjamin. Fir-ritratti kollha li Petrell jieħu tat-tifel tiegħu Benjamin, Benjamin jinnota illi missieru dejjem ipoġġieh slightly out of center. Mhux out of focus, ma out of center. Dejjem daqs ħarira fil-ġemp, mhux eżatt fin-nofs. Tant illi Benjamin di taffettwaħ ħafna li jkun irid isir ċentrali. Ġifieri nerġgħu element ġeometriku li tagħti karatteristika qawwija lil wieħed mill-personaġġi. Ġifieri Petrell jagħmilha intenzjonalment u Benjamin jieħu azzjoni fuqha tant li jrid u fil-fatt isir Benjamin isir il-karattru ċentrali fil-Rocket tant li nsiru nafu bih propju fiċ-ċentru fin-nofs tal-roman. Tajb, ħafna Loren, interessanti ħafna. Grazie tal-ġej. Grazie lilek. Xej. Aħna wasalna fit-tmim, programm ieħor Witch in Witch. Nirgrazzawkom tal-segwejtuna, narawkom il-ġimgħa d-dieħla għal-programm ieħor.